ħafna dwalijiet bil-lejn eolajs u karozzini mad-dur tal-mal kollu biex iġibu jieħdu lil-Baħrin. Porga jinsitt il-Palladium, merħba bih il-proxmu tagħna, liċ-Ċiniżi, lill-Ingliżi, aħna nservu l-butjiż tagħna. Jekk l-Ingliżi jitilquna, jiġu jħabtu oħrajn flokhom, Ġappuniżi u Borliżi, aħna nservu l-Boatifur. Balzunetta Towers, kapare, satiriku u divertenti, mhux ta' min jitilfu. Il-gold tickets jinkludu wkoll imbit, appetizers u anka album tar-recording tal-cast fuq barra fis-sajf fi Pjazza Teatru Real mill-11 sa' 16 ta' Lulju.